Tkompli l-kontroversja dwar l-iżvilupp massiġġ ta' Marina f'Marsa Scala e kif huwa ċar li l-Partit Laburista għadu ma jridx jiddeċiedi għal ġid ta' residenti ta' Marsa Scala. Wali l-erba l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela ħalla l-bibien miftuħin għal possibilità ta' proġett massiġġ f'din il-bajja, issa anke l-kandidat Laburista l-elezzjoni ġenerali Ray Abela tena l-istess retorika tal-lider. Fil-jiem li għaddew id-deputat Laburista Jean-Claude Mikallef esprima ruħu pubblikament kontra dan il-proġett. Iżda issa b'kandidati kompetituri tiegħu fuq l-istess distrett idoqqu l-istess diska tal-Prim Ministru, Mikallef qed iħossu qed jiġi mwarrab. F'post fuq Facebook Ray Abela tenna li dan skontu huwa bidu ta' konsultazzjoni mhux biss għall-Marina iżda wkoll għal diversi proġetti oħra. F'messaġġ ċar li dawk qrib il-Prim Ministru qed ikunu gwidati biex jaqblu ma' dan il-proġett jew ieħor kbir minn floku. Sitwazzjoni li qed iddejjaq bil-kbir lil iskalin tant li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet ġirien tal-Prim Ministru stess f'Marsa Scala dendlu banners mal-gallerija tagħhom biex iwasslu messaġġ wieħed ċar: No Marina. Aktar kmieni din il-ġimgħa anke s-sindku tal-lokalità Mario Kalleja ħada kontra id-deputat Laburista Jean-Claude Mikallef tant li sejjaħlu Pulċinell. F'post fuq Facebook Kalleja qal li Mikallef qed jikdeb fuqu sfaċċatament biex minn għalih jidherħelu ma' xi wħud. Bit-tensjoni fid-distrett qed tkompli tikber aktar u aktar issa hekk kif kulħadd qed jistenna elezzjoni ġenerali bikrija. Dwar din il-kontroversja tal-Marina l-Partit Nazzjonalista kien ċar sa mill-bidunet. Bil-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech jikkommetti ruħu li gvern ġdid nazzjonalista iwarrab dan il-proġett li se jagħmel biss ħsara lil Witilajn.